Nimxi għanna ħal-oħra fejn għandi hawnhekk maġġoranza assoluta nisa f'din is-sezzjoni tal-programm għandna l-Lien Ellul u żewġ studenti tagħha. Ekku. X'ġabkom hawn? Ħanitilqu minn dal-punt. Mela, illum ġejna hekk biex ngħidu xi ħaġa fuq dan il-klabb tal-kodba li għandna ġewwa l-Junior College. Sewwa. Ġifieri jiena nagħllem Junior College u dawn huma żewġ studenti tal-Junior College. Amy qed issegwi l-Malti fil-livell intermedju u Rachel il-Malti fil-livell avvanzat. Avvanzat. Mela ħanitilqu minn dan il-punt. F'din is-sezzjoni ta' Malti Pur kif tafu aħna inlaqgħukom malati differenti ta' fejn jidħol il-Malti. U min jaħseb illi l-Malti huwa xi ħaġa tal-anzjani u li għadda żmienu, kif qegħdin taraw hawnhekk għandna eżempju ħaj illi u dejja tajba illi għandna livell intermedjarju, livell avvanzat u anke għalliema illi dak illi huwa fl-opinjoni tiegħi huwa l-ikbar identità tagħna bħala Maltin il-sinna qegħdin naraw illi l-ġenerazzjoni li tilejn huma aktar konxi. Ħafna drabi jiena nara ma' din opinjoni tiegħi illi għandek età illi tibda jissu minn 45 sa 70 sena li sfortunatament hemmhekk jisu kellna deficit fejn jidħol il-sens li tkun gburi, mhux biss li tkun Malti, ma anke fejn jidħol lil sin. Dan il-klabb imma x'jagħmel eżatt ġifieri? Mela, beda s-sena li għaddiet, fil-verità kien hemm klabb oħra qabel u m'hemmx biss il-klabb tal-Malti, hemm tal-Ingliż, tal-fotografija. Imma dan beda mill-ġdid biex ngħidlek is-sena li għaddiet u niltaqgħu b'mod informali ħafna darba f'ġimgħa u niddiskutu aspetti varji tal-ktieb. Ġifieri ġieli niddiskutu ktieb partikolari, din is-sena m'ilniex wisq li bdejna, ma diġà anke ddiskutejna ktieb, kitbu xi ftit għax hawnhekk għandna żewġ kittieba li qed tisma' bihom, jiġifieri. Kellna wkoll mistiedna diġà magħna li ġiet mill-Leo Warden li kif taf kienet Belt Kulturali Ewropea ma' Malta. Ġieli niddiskutu anke l-qxur tal-kodba jew il-proċess tal-ktieb. Hawnhekk qegħdin naraw uħud mill-wirjiet illi ittellaw fil-bini tal-Junior College. Jew attivitajiet, eżatt dak kien il-Festival tal-Ktieb fuq il-kampus organizzat mill-Laqda tal-Malti li konna ħadna sehem fih. Jiġifieri nagħmlu attivitajiet varji b'mod informali ħafna, hemmhekk qed tara s-sufanijiet kif jistgħu jgħidulek. Vera komdi. Qatta ħafna ħin hemmhekk inti tidħol għal-lezzjonijiet ukoll, mela. Għall-klabb biss, imma hekk il-klabb tal-kodba verjet tal-qalbi. Sewwa. U nagħmlu ħafna attivitajiet interessanti, pereżempju fost l-oħrajn l-aħħar li ltqajna kien ġib din il-mistiedna speċjali u għadet tispjegana fuq din l-attività li kienet għamlet fuq il-poeżiji u hekk u vera sibniha. Li qed tagħmel il-Malti f'livell avvanzat għall-pubbliku tagħna xi tfisser eżatt? U xi tfisser għalik ukoll? Jiena li għall-Malti vera nħobbu u nixtieq li anke forsi insir għallima tal-Malti l-għani gver, jew tal-mużika insomma, u issa naraw. Imma jien naħseb li l-Malti aħna vera pajjiż żgħir u naħseb li vera għandna nozzu din il-lingwa għax hawn pajjiżi kbar li qas għandhom il-lingwa tagħhom. U jien naħseb li aħna bħala Maltin vera għandna nkunu kburin bil-lingwa tagħna u għandna nippruvaw dejjem mhux inkissru l-lingwa biex niftehmu ġiri ibda minni ta' għax mux darba tisma xħatek, illum smajt il-xaħat, darba oħra smajt il-xaħat tiħor. Tiġri di, no, bat aħna nsertajna li ħafna minna pappagalli u hoppu mill-ewel nirrepetu. U ma nafx għalfejn, naħseb kull bniedem hekk illi dejjem inkunu inklinati iktar lejn il-ħażin. U allura meta tisma' xi Malti bl-Ingliż ma feċ. Jitlaqna xarna. Ejwa, jisna widnejna jinfetħu iktar. Però mill-banda l-oħra, meta qed nitkellmu dal-jismu tal-kodba. X'ħeġġek hekk illi tidħol f'dak għax dan tal-kodba? Iva, għadhom jesistu nies li jħobbu ħafna l-kodba jien waħda minnhom, ili mhux kuniti, nħobb il-kodba dejjem naqra. U dejjem nħobb nidħol f'dawn affarijiet jekk tal-Malti ngħidulhom jiena, għax biex ta' parti mill-identità tiegħi li nibqa' nozz il-Malti. Sewwa. Kif qalet ġa Rachel, ħafna nies jisom jitilquh il-Malti, allura jien bħala persuna xtaq li nkompli nibnieh aktar milli nitilqu. Jiena wkoll nafaxxina ruħi bil-proċess
tal-kodba. Fil-fatt f'dawn il-laqat rajna wkoll kemm hemm ħidma sa sitranka l-qoxra tal-ktieb, kemm dubju. kapaċi tagħmel effett il-qoxra tal-ktieb. Fil-fatt rajna il-proċess kemm jieħu tul, kemm jinvolvi nies tal-proċess, kif ukoll ċertu kodba li kollhom l-istess ktieb imma qoxra differenti biex jatreja. Flima sens, għax dak li kun jaħseb li ħanitkellmu biss fuq il-kodba kif nieħu pjaċir nagħmel dejjem jien nipprova naqbad suġġett illi jekk forsi ħadd ieħor jiftaħ il-ktieb u jitkellem fuqu. Hawnhekk qegħdin naraw studenti dawn mhumiex pubblikaturi, imma huma studenti fil-Junior College u qed jitkellmu fuq il-ktieb fil-forma tiegħu b'mod komplut. Maħniex qed nitkellmu fuq x'taqra biss, inti l-iktar li affaxxinak huwa il-mod kif jiġi magħmul il-ktieb. Meta qed ngħidu l-xhur differenti f'liema sens. Mela, hemm ħafna affarijiet, pereżempju l-aktar ħaġa bażika hija l-kuluri li wieħed juża għall-kodba, pereżempju xi kuluri ħomor, kuluri li jattrattaw in-nies li jiġu lajn. Ġifieri tidħlu f'da dettall tipo x'jagħmel kontrast, x'ma jagħmilx. Infatti rajna ċertu kodba, pereżempju jkollok oxra tkun aktar issa mxelba lejn udjenza żgħira. Mbagħad tkollok kodba jkunu jidhru jisom daqsxejn aktar maturi bħala oxra tagħhom. Sewwa. Jkunu affarijiet jekk anke pereżempju rajna kodba fejn il-xhur tagħhom ikunu animati, pereżempju jkollok xi cartoons fuqhom affarijiet hekk. Ġifieri kif qed naraw hawnhekk li il-klabb tal-kodba ma jaqafx biss fuq x'kodba u fis-suq u forsi awturi u kittiba popolari. Ekku, hija esperjenza oltre mill-ktieb. Ekku, kemm jista' jkun nippruvaw nofru esperjenza sħiħa li dak li jkun anki meta qed jaqbad ktieb f'ideh u minkejja li ħafna jemnu li speċi l-e-books pereżempju qed jiksbu popolarità, il-ktieb tradizzjonali għadu popolari ħafna li meta inti qed taqbad il-ktieb f'idejk anki tapprezza l-proċess ħieħ li hemm fil-ktieb li mhux sempliċement xi ħadd qabad kiteb u pubblika, imma wara hemm tim sħiħ ta' nies li qegħdin anki jappoġġjaw din is-sistema sħiħa. U li f'Malta għandna bżonn nkunu iktar konxji tagħha x'huwa suq żgħir u allura qed nibdew minn dileta studenti li ma dedikati ħafna li appuntu mbagħad jistgħu jgħaddu dan lil ħaddieħor ukoll. Jekk immorru l-bot mill-idea tal-klassi u l-idea ta' min iħobb il-Malti, mill-esperjenza tagħkom anka on campus tal-Junior College. Kif jitkellmu l-istudenti, ġifieri kif iħarsu lejn dan il-grupp tal-kodba u anka lejn il-lingwa Maltija? Jien naħseb li kulħadd jisu xjolqtu kif taqbad tgħid. Pereżempju, meta jiena nisma' l-sħabi jitkellmu, nisma' min ifarku, nisma' min jitkellmu kważi aħjar minn jiġifieri isek issib dik it-taħlita. U rigward il-klabb, da kulħadd min pereżempju minn il-klabb tal-fotografija għax toġbu l-fotografija. Imma iħarsu lejhu jien naħseb bħala xi ħaġa interessanti jgħidu wara dawk iħobbu l-kodba, dawk iħobbu l-Malti u mela. U għet jinaqdu, ek sħabkom, per eżempju, għandek bibtijak li għafu li inti tmur dan il-gruppu jiġu miegħek? Fimni sissa dom le, imma pjani għat li nħedġiġom biex jibdew jiġu. Infatti issa. Ma ġieli tiddiskutu bejnietkom, jew forsi jena, għax kemm jena fissat fuq il-Malti li. Per eżempju, l-aħħar darba kif diġà għadna ġiet waħda marra Frawket, kien jisimha, u din għamlet proġett Poetry and Potatoes jismu kien diġà dan. U speċta bdejt nispjegalhom il-proċess li għamlet u l-inizjattiva tagħha u jdejru interessati ħafna bħala proġett li kien. Jiena naħseb li n-nies dik li għandhom bżonn ħeġġa biex jikomplu jingħaqdu u jkomplu jisaħħu l-Malti tagħhom. Pereżempju jiena waħda mill-affarijiet li nagħmel jien nħobb nikkorreġi l-Malti tan-nies. Anke pereżempju tommi xejtu pronunzja tal-Malti. Taffi ġa? Eħe, ħafna. Malti mfarrak bl-Ingliż. Allura titqgħod tikkorreġi. Li ħafna minna nagħmlu daw l-iżbalji, ġifieri jiena l-influenzi ju speċi minn tal-oħrajn u hekk. U ħabba di li jiġu l-istudenti klabbek, pereżempju nħeġġeġ hekk imma min pereżempju issib min jgħidlek meta jsir il-klabb jien ma nkunx nista'. U mbagħad issib min jgħidlek
Immur sijar klab, issa nqod bil-qeda, kentini kol xi ħaġa. Ma dak il-karattru Ġifieri, tagħna, eżatt, karatteristika ekku, tagħna, ġifieri jekk ekku. tħobb il-Malti titħobb il-Maltin qabel tħobb il-Malti. Ekku. Allura dik qed Veru. tadatta għaliha. Lien min qed isegwina u jixtieq illi jkun f'dan il-grupp x'irid jagħmel u dan huwa grupp biss għal restritt tal-studenti tal-Junior College? Iva, f'dan il-każ huwa grupp restritt għal student tal-Junior College, ma nħeġġeġ in-nies anke jidħlu fil-paġna tal-Junior College fuq Facebook ġenerali, imma anke għandna l-paġna tad-Dipartiment tal-Malti, Dipartiment tal-Malti JC. Jistgħu jidħlu Facebook anke qed intellaw bħala Dipartiment tal-Malti poeżija fix-xahar, miktuba ġdida minn poeti nisa. Intellaw ħafna inizjattivi, ġifieri anke Minn poeti nisa? Iva, poetessi. Dal-grupp huwa kollu poetessi, le? Il-grupp huwa miftuħ għal Le, kulħadd. ma tnejt inizjattivi differenti anke tad-dipartiment. Ġew jistgħu jsegwu l-proċess tal-grupp x'inkunu qegħdin nagħmlu, ġieli anke nagħtu suġġerimenti ta' kodba, ġek in-nies anke jħobbu jaqraw għandhom għall-qalbhom il-Malti, jistgħu jaċċessaw dil-paġna u jsibu anke tarif li jotta lihom hemmhekk. Jiena nawguralkom ħafna, mhux Grazzi biss ħafna. għal dan il-grupp imma anke għall-istudji tagħkom, jalla tibqa' tikkoreġi ħafna. Tant illi qatt ikun hemm iktar tikkoreġi għax ikunu talmu iktar. Grazzi lilkom, aħna ħammorru għal waqfa ta' telebeħ, inkomplu għaddejjin bil-programm tagħna fosthom wieġeb bil-kontra.